tibqa' tinħass il-ħtieġa ta' strateġija nazzjonali biex pajjiżna jfittex joħroġ mill-grey list li tpoġġa fiha minħabba d-deċiżjonijiet żbaljati ta' Gvern Laburista. Hekk qal il-kandidat għall-elezzjoni ġenerali fisem il-Partit Nazzjonalista Elix Perici Kalaxxone matul konferenza tal-aħbarijiet fejn innota kif il-gvern ta' Roberta Bela għadu ma għamel xejn biex jibda jsolvi din is-sitwazzjoni minkejja li jaf li diġà qed jinħass slowdown fis-servizzi finanzjarji. Jien ħtieġ laqda l-istituzzjonijiet li jaħdmu u laqda fl-imkien ta' nies ta' rieda tajba li jista' jkun ma jaqblux maħna, li jista' jkun mhux dejjem qablu maħna, li jista' jkun kienu jaqblu maħna u tbedu huma jew tbedna aħna. Imma s-sitwazzjoni llum hija tali li titlob minn kulħadd ta' rieda tajba illi jaħdem kulħadd fl-erja tiegħu, kulħadd kif jista' jaħdem anke lil minn konvinzjoni politika tiegħu biex jagħti l-pajjiżna dak li b'urġenza qawwija jinħtieġ ikollu llum. Elix Perici Kalaxxone tenna talba tal-Partit Nazzjonalista lill-Gvern biex jitratta din l-isfida bis-serjetà li tixirqilha u b'azzjoni immedjata anke fid-dawl tal-fatt li sħariġ riċenti wera kif madwar 60% tal-popolazzjoni hija mħassba jew mħassba ħafna bil-grey listing ta' pajjiżna. Minnaħa tiegħu il-kandidat Graham Bencini qal li mill-grey listing qed ibati kulħadd kemm bi proċessi bankarji itwal kif ukoll bi spejjeż ogħla l-kumpaniji fis-settur. U qal li hemm bżonn tittieħed azzjoni immedjata biex titnaddaf ir-reputazzjoni fil-waqt li kwota email ta' barrani li kien interessat jinvesti fil-cryptocurrency f'pajjiżna. Iżda issa ma jridx ikollu x'jaqsam ma' Malta u dan meta il-Gvern suppost għamel minn pajjiżna Crypto Island. Graham Bencini qal li qed naraw aktar pressjoni fuq is-settur iżda issa hemm bżonn li tittieħed azzjoni fuq il-politiċi li tapnu isem pajjiżna u tefawna fil-grey list. Rajna pressjoni kbira minħabba compliance, rajna pressjoni kbira minħabba anti-money laundering legislations, rajna ħafna pressjoni kbira li dawn in-nies fis-settur qed ikollhom jisegwu. Dan mhuwiex biss dak li jkollu jiġri. Hemm bżonn li tittieħed azzjoni immedjata fuq dawk in-nies kollha li b'xi mod jew ieħor jew kienu ministri, jew huma ministri, jew membri parlamentari illum ġewwa pajjiżna li b'xi mod jew ieħor kienu mdaħlin fl-iskandli l-iktar magħrufa mad-dinja kollha. U l-kandidat Paula Mifsud Bonnici qalet li hu evidenti li Roberta Bela ma jridx jiddeċiedi bis-serjetà tant li jrid jipposponi d-deċiżjonijiet tiegħu għal wara l-elezzjoni ġenerali biex ma jitlifx mill-appoġġ. Qalet li kull ġurnata li Edward Zammit Lewis jinżamm bħala Ministru tkun ġurnata oħra l-bot milli noħorġu mill-grey list. Għal daqstant kif jista' Bela jkompli appoġġa lill-Ministru tiegħu meta suppost irid li jisem pajjiżna jitnaddaf. Kif jista' jkun Robert Abela jkun qed jikkonvinċi lill-poplu Malti u Għawċi illi mingħajr ma jkun qed jieħu il-deċiżjonijiet importanti illi għandu jieħu jista' jkun ta' parsi joħroġ lil Malta mill-lista il-griża. Kif jista' jkun illi dan il-gvern jkompli allura jappoġġa lil Edward Zammit Lewis jekk verament inti temmen u trid li toħroġ lil pajjiżna mill-lista il-griża. Paula Mifsud Bonnici nnotat kif il-Gvern Laburista daħħal il-mentalità ta' xejn mhu xejn u issa tikkonferma dan meta bi 17 il-ġurnata ta' talbiet kontinwi biex ineħħi lil Edward Zammit Lewis baqa' kollox isu xejn mhu xejn.